Mela, il-ġimgħa li għaddiet il-Parlament Ewropew iltaqa' bħal soltu fi Strasburg u l-Parlament Ewropew approva il-kummissarji il-ġodda. Kemm se tkun differenti il-Kummissjoni Ewropea ta' Juncker minn dik ta' Barroso? Effettivament il-Kummissjoni issa l-ġdida għandha 5 snin qudiemha. U il-membri tal-Kummissjoni jintażlu mhux minn Juncker li huwa l-President tagħhom, imma jintażlu kull gvern, kull pajjiż jagħżel il-Kummissarju tiegħu, bħal kif Malta, il-Gvern Malti jagħżel lil Carmenu Vella biex ikun il-Kummissarju Malti. U x-xogħol ta' Jean-Claude Juncker dal-aħħar żmien kien li jissettja lil dawn il-persuni issa tihom il-karigi tagħhom, tihom ix-xogħol tagħhom u jkun jistgħu mbagħad jitilqu fuqha. Fil-każ ta' Carmenu Vella, ix-xogħol li ngħata għandu x'jaqsam mal-ambjent, għandu x'jaqsam mal-sajt u għandu x'jaqsam mal-affarijiet marittimi, kulħadd tiegħu. Id-differenza naħseb hi kbira bejn din il-Kummissjoni u l-Kummissjoni ta' qabel hija din li hemm aktar nies politiċi fiha. Għandha ħafna ex-Prim Ministri, għandha ħafna ex-Ministri illi telgħu għall-karigi tagħhom permezz ta' karriera politika. Fil-każ ta' Barroso kellu ħafna kummissarji li kienu pjuttost tekniċi. Ekonomisti, managers politiċi, managers ekonomiċi, imma mhux daqstant f'karigi li kienu qegħdin imexxu politikament. Barroso nnifsu kien ex-Prim Ministru tal-Portugal. Imma did-darba hemm ħafna aktar materjal politiku. Jean-Claude Juncker stess huwa ex-Prim Ministru tal-Lussemburgu u hemm xi 4-5-6 ex-Prim Ministri miegħu illi allura mbagħad u qed jistenna li l-mod kif titmexxa l-Kummissjoni tkun anqas orientata sempliċement fuq it-teknika kif kien qed jaħdem Barroso u aktar fuq problemi politiċi kbar. U koll differenza oħra kbira hija din illi Juncker qed jgħid li se jiddelega ħafna. Allura għandu numru ta' viċi presidenti li l-wieħed minnhom għamlu il-viċi president il-kbir tiegħu u se jiddelegalu ħafna mill-poteri tiegħu. U dan se jkun mistenni allura li ċerti affarijiet imexxihom b'delega minn Juncker, ħaġa li ma kienx tiġri taħt Barroso, għax kulħadd kien jirrapporta direttament lil Barroso. U bidl oħra li se jagħmel Jean-Claude Juncker li qed jagħmel għax issa fl-ewwel ta' Novembru kulħadd jibda jaħdem bħala kummissjoni ġdida, hija li taħt kull viċi president, għax hemm 5 l-6 viċi presidenti, hija ipoġġi numru ta' kummissarji. Ġifieri ikun hemm viċi presidenti, kull viċi president għandu 5 6 kummissarji miegħu illi jikkoordina x-xogħol tagħhom. Mhux jaħdmu direttament mal-President, imma jaħdmu permezz tal-Viċi President. U kien hemm instaqsam ma dan ifisser allura li l-Kummissarji qegħdin jitilfu ir-rank tagħhom, la se jkun hemm Viċi President għal kull 6 ta' 5 minnhom li se jkun qiegħed speċi jmexxihom. U Juncker qed jgħid le, qed jgħid il-mod ġdid kif se naħdmu ġej mill-fatt illi f'ħafna mill-proposti, ħafna mix-xogħol li jkun għaddej, u kien hemm involut ħafna aktar minn kummissarju wieħed, pereżempju fuq il-klima. Għandek dak li huwa involut mill-klima, ovvjament. Imma għandek ukoll dak li huwa involut mill-baħar. Għandek ukoll dak li huwa involut mill-enerġija. Għandek dak ukoll li huwa involut minn ċerti affarijiet li ekonomikament jistgħu joħolqu x-xogħol permezz tal li taħdem fuq il-klima. Allora qed jgħid, f'dan is-sens għandu bżonn li jkun hemm koordinament aħjar bejn il-kummissarji differenti u l-viċi presidenti mhux qegħdin iċċekknu lill-kummissarji, imma qegħdin jgħinu biex ikun hemm koordinament aħjar bejn numru tagħhom. U naraw se jiġri issa. Tajjeb, irrid ngħidlek qabel inkompli bid-domandi li qed isegwuna ħafna dil-parti tal-programm, xi nagħmlu l-feedback wara, tista' tgħidulkom nuqgħod nisma' d-Dottor Sant. Jiena kont wieħed minn dawk ma kelli l-ebda dubju li l-preżenza tiegħek fil-Parlament Ewropew kienet se tkun valida fil-fatt. Segwejt anke li l-Aġenzija Internazzjonali tal-Aħbarijiet bħal BBC irrapportaw l-intervent tiegħek fil-plenarja tal-ġimgħa l-oħra fejn inti qed li l-mudell soċjali Ewropew qed jitnaqqar. Tista' tispjegalna li għandek x'inhu l-mudell soċjali Ewropew u għaliex l-Unjoni qisha qed twarbu dan il-mudell qed tagħmel tajjeb jew ħażin li qed twarbu. Però il-mudell soċjali Ewropew x'inhu? Huwa dan fil-Ewropa għal raġuni differenti fil-pajjiż differenti. Żviluppat mod kif ngħixu, kif naħdmu. Illi huwa differenti minn kontinenti oħra, differenti mill-Istati Uniti żgur pereżempju, differenti mill-Ġappun. U x'inhu dan il-mod li ngħidulu l-mudell soċjali Ewropew? U da illi l-gvernijiet l-ewnet jirrispettaw u jissalvagwardjaw li fl-ekonomija l-impriża privata tmexxi prattikamenti taħt sistema ta' suq u jikkompetu fis-suq, jagħmlu l-profetti li jridu, imma
għandhom il-ħelsin li jimxu l-qudiem. Ma mbagħad kumpensa dan it-tip ta' sistema, hemm il-weda biex ngħidlek, il-kumpatt soċjali, li l-popli Ewropej daw il-gvernijiet jiggarantulhom edukazzjoni, jiggarantulhom aċċess għas-saħħa, jiggarantulhom pensjonijiet, jiggarantulhom servizzi soċjali, illi waħda mal-oħra. Mal-ħelsien li qed tingħata l-impriża privata biex tagħmel il-profitti tmexxi l quddiem qiegħed ukoll li jiġi garantit liċ-ċittadin u lill-ħaddiem protezzjoni soċjali. Din xi ħaġa ma sibix l-Istati Uniti pereżempju, fl-Istati Uniti kien hemm problema kbira dal-aħħar pereżempju biex Obama jdaħħal is-saħħa b'xejn għal kulħadd. Waqt li fl-Istati Ewropej kollha bit-toroq differenti tagħhom. L-Ingilterra mxiet b'ċertu mod, il-Ġermanja mxiet mod ieħor. Imma kollha waslu qisu għal dat tip ta' bilanċ. Jew bilanċ li jagħmel iż-żbuħija tal-mudell soċjali Ewropew. U s'as qed jiġri, din qed nara problema jien, qed jiġri illi biex l-Ewropa tikkompeti ma' pajjiżi oħra kbar fis-suq tad-dinja kollha, qed ikollha tnaqqas il-vantaġġi soċjali li jgawdu l-Ewropej. Qed tigarantix dejjem aktar il-ħelsien lill-impriżi privati biex imexxu u jsuq l-qudiem. Ma' fejn qabel kienet tipprovdi ċerti garanziji, qed naqshom. Qed jiġri ġrat ovvjament fil-pajjiżi taż-żona tal-Ewro. Tnaqsu il-pensjonijiet, tnaqsu ċerti servizzi soċjali, tkeċċew ċerti nies minn mal-gvern, sempliċiment għax ma kienx hemm mod ieħor kif tibbilanċja l-kotba. Ma kima f'pajjiżi bħal Ġermanja, beda jiżdied u żdied kbir il-prekarjat. U min ikun ħaddim prekarju m'għandux il-protezzjoni soċjali li jtuħ il-unions, fil-fatt rajna wkoll li fl-Ewropa ħafna mis-saħħa tal-unions bdiet titnaqqal. U din qed nara problema kbira jien għax jekk qabel kien imbilanċ sabiħ bejn il-libertà ekonomika u ħarsin soċjali, il-libertà ekonomika tħalli timx il-qoddim u xorta biex qed toħloq l-impjiegi biex għandna kollox. U il-protezzjoni soċjali issa qed titnaqqar, hija perikoluża u ta' min jiffoka aktar fuqha. Ħankellmek fuq suġġett differenti li n-nies titkellem dwaru anke f'pajjiżna għalkemm naraw għall-bogħod, però xorta jkun hemm naqra biża, qed nitkellem dwar il-virus ta' l-Ebola. F'dawn l-aħħar xhur inna nisimgħu dwar il-marda irrida tal-Ebola qed tinxteret aktar veru fil-pajjiżi Afrikani. Però hemm il-biża li tista' tinfiltra fil-pajjiżi Ewropej ukoll. X'miżuri qed tieħu bis-serjetà l-Unjoni Ewropea biex tipprova tikkontrolla l-Ebola milli tidħol fl-Ewropa? Tista' tgħidilna dwar suġġett u ħaġa ma tistgħu tippanika lin-nies veru. Imma trid ukoll tħares lejn problema bħal din b'ċerta serjetà. U trid tipprevedi x'jista' jiġri. Effettivament jirriżulta li fi żmien li għaddew kien hemm wisq aħbarijiet li kienu mhux folots ma kienux korretti dwar il-progress tal-Ebola. U l-ħu stess l-aqda mondjali tas-saħħa qalet li ma teħdux prekawzjonijiet kbar biżejjed mill-bidunet. Hija problema li qed ukoll fl-Ewropa tqanqal tħassib. Fiħdan il-Parlament Ewropew diġà kien hemm żewġ dibattiti fuqha. Kien hemm deputati jien ukoll kont għamilt mistoqsija dwar x'qed tagħmel l-Unjoni Ewropea b'mod integrat. Għax sa issa l-Unjoni Ewropea li għamlet kienu aktar miżuri, biċċiet ta' miżuri ngħidilhom jien, pereżempju żiedet l-għajnuna umanitarja lejn il-pajjiżi fl-Afrika li huma milquta b'dan id-deni. Daħlet u żiedet il-fondi għall-riċerka fuq il-marda tal-Ebola li għadha lura. Anke dik importanti. Imma baqgħet lura mbagħad sa issa milli kollha pjan kompletament integrat illi jkopri ħafna affarijiet differenti, pereżempju li jkopri s-sigurtà fl-ajruport, jekk pereżempju għalwa il-rappreżentant tal-linja tal-ajru Brussels Airlines kombinazzjoni dil-ġimgħa, illi fl-Unjoni Ewropea messu kien hemm proċeduri uniformi ma' kullimkien ħalli min jiġi minn ċertu post, ċerti postijiet, kif jiġi trattati kull istess minn pajjiż għal pajjiż li għadha ma teżistix. Ġifieri waqt li żiedu u qed iżidu, mhux qed iżidu sew prekawzjoni ta' saħħa, waqt li qed iżidu l-miżuri umanitarji fil-pajjiżi stess mill-quta, waqt li qed iżidu wkoll anki r-riċerka, fl-istess ħin qatt ma hemmx ta' bilħa pjan integrat li għas-sigurtà tal-Ewropej. Għal mod kif jiġu kontrollati ċertu ċaqli li jkun abużiv ta' nies li jistgħu jxerdu l-Ebola. Qatt ma hemmx kompletament fokus wieħed. U naħseb dik hija problema. Qed ikun hemm il-twetti ta' koordinatur
mixin lejn l-appuntament ta' koordinatur Ewropew fuq daw l-affarijiet u se jkun il-Kummissarju għandu x'jaqsam mas-saħħa fil-Kummissjoni l-ġdida. Imma naħseb jien imxew tard wisq u din appunt li għamilt ukoll. Illi dana kien qasam fejn l-Ewropa tista' bl-aktar mod ċar. Turi kemm tista' tkun valida u tajba għaċ-ċittadini Ewropej għax kulħadd jifhem li jkollok risposta mal-kontinent sħiħ għal din it-teddida, kulħadd se jiggwadanja. U li baqgħet lura li ma daħlitx biex tagħmel dan ix-xogħol din il-ħidba naħseb illi kien żball. Ma nitkellmu dwar għawdex. Il-ġimgħa l-oħra fil-Parlament Ewropew kien hemm il-mozzjoni favur il-baġit Ewropew għas-sena d-dieħla. Inti minkejjel votajt favur, ġejt ikkwotat li qed li kellek ir-riservi tiegħek u qed li ma taqbilx li l-Unjoni Ewropea tqis lill-għawdex bħala gżejjer oħra Skandinavi. Għaliex, kif tidħol gżira u ċija f'din il-kwistjoni kollha? Ħanibdew l-ewwel fuq dik il-mozzjoni tal-baġit. Dik se daħħal kwistjoni kbira bejn il-Kunsill tal-Ministri u l-Parlament Ewropew. Għax il-Parlament Ewropew qed jipproponi nefqa akbar tal-baġit tal-Unjoni Ewropea milli l-Kunsill Ewropew qabel magħha. U allura se jkun hemm issa jridu jsibu bejniethom xi forma ta' kompromess għax il-Kunsill mhux se jaċċetta dik il-proposta kif issa qed issir għall-baġit mill-Parlament Ewropew. Jiena votajt favur dik il-mozzjoni kif għamlu sħabi, għax effettivament il-Parlament Ewropew wara li ħares lejn l-ispiża tal-baġit proposta sab ċerti nuqqasijiet fejn il-Kunsill tal-Ministri kien qal li se jieħu ċerti miżuri, ma mbagħad ma provdix il-fondi meħtieġa biex dawk il-miżuri jitwettqu. U allura hemm ċerta raġuni warajha. Minħal oħra jiena mdejjaq bil-kbir illi minkejja li jitkellmu fuq pereżempju sussidjarjetà, il-prinċipji li għadhom jitwettqu fil-baġit ħafna drabi jirriflettu dak li jsejħ one size fits all. Jiġifieri il-miżuri jiġu applikati bl-istess mod għal pajjiżi u għas-sitwazzjonijiet kollha. U din xi ħaġa li pruvajt indaħħal emenda anke fuq din il-ħaġa li ma waslitx. Allora għalkemm tittivvota u naħseb li kelli kellna raġun nivvotaw favur dik il-mozzjoni, minn allora rid nagħmel riserva ċara illi il-one size fits all ma jagħmilx sens u fost l-eżempju li ġibt. Hemm l-eżempju ta' Għawdex. Għawdex għandu kull raġuna li xiġi trattat bħala reġjun anke taħt ir-regoli tal-Unjoni Ewropea. Għandu jsofri minn insularità doppja jgħidu, jiġifieri mhux biss qiegħed part gżira, ma qiegħed gżira ta' gżira. Allora aktar u aktar għandu problemi li għandhom jiġu ffaċċjati fuq bażi reġjonali. Imma meta l-Unjoni e meta l-Kummissjoni Ewropea tressa dal-punt quddiema, qalet lieta. Qalet hemm gżejjer fl-Skandinavja illi tista' tqabbilhom m'Għawdex u li m'għandhomx bżonn dal-trattament reġjonali. Jiena lija ma tagħmilx sens il ħaġa għax jekk isid daw l-gżejjer mhumiex fl-istess qagħda bħal Għawdex. U allora hemmhekk ukoll hemm tħaddim ta' dal-prinċipju li għalija huwa fallimentari ta' one size fits all. Allora għalkemm votajt favur dik il-mozzjoni rid nirrekordja r-riservi tiegħi fuq mod li bih kulħadd jiġi trattat bl-istess kejla, għal kulħadd jiġi applikat l-istess żarbun li ma tagħmilx sens fl-opinjoni tiegħi. Jekk fimtek tajjeb, kieku Għawdex jiġi bħala reġjun ħalli anke l-Awċin stess jifhmu. Ovvjament ħajibqa' parti min-nazzjon Malti, mhux ħajmur nazzjonalih, ħajibqgħu Maltin. Imma bħala fondi imorru aħjar Għawdex? Għax imexxu għamuma. Jiena nemmen illi u naħseb kulħadd jifhem għadi. Jekk inti qiegħed tmexxi għalik innifsek, se tmexxi aħjar mhux ħadd qed imexxi għalik. Aħna meta morna tajjeb bħala pajjiż mill-indipendenza l-aw. Jekk tħares li r-rekord ekonomiku ta' Malta, l-aktar li kibret l-ekonomija Maltija, l-aktar li żdied il-sens ta' well-being, il-prosperità f'Malta, mill-64 il-qudiem. L-40 sena, 50 sena mill-indipendenza l-aw, Malta kibret ħafna aktar milli kibret fil-200 sena ta' qabel. Mxiet il-qudiem. Allora l-prinċipju meta tajt reġjun fisser li l-nies li huma involuti biex sorti tagħhom bil-ħajja tagħhom se jiddeċidu fl-ħajja interess tagħhom żgur. Allora il-prinċipju ta' reġjonalità mbagħad ifisser li ċerti fondi ikunu mitqiesa li għandhom imorru għall-reġjun biex ir-reġjun iħadbu nnifsu. Effettivament fl-aħħar 10 snin kien hemm gżejjer Ewropej li marru ħafna aktar il-qudiem minn Għawdex u fuq bażi relattiva Għawdex waqa' lura fdaw l-aħħar 10 snin li mhix xi ħaġa aċċettabbli. Il-ħidma tal-Parlament Ewropew fil-ġimgħat li ġejjin x'inhi l-aġenda li tinteressana lil? L-aġenda se jkollha x'taqsam waħda li hija teknika ma tinteressana wkoll. F'da' sens li mixin lejn
għaqda bankarja fl-Unjoni Ewropea, jiġifieri l-banek kollha jitmexxew fuq bażi Ewropea. Jiġu sorveljati fuq bażi Ewropea u jiġu wkoll mejjuna hekk hemm bżonn fuq bażi Ewropea. Xogħol tekniku li se jkun qiegħed javanza fix-xhur li ġejjin. Jien għandi dubji dwar kemm se jkun effettiv, imma dik xi ħaġa mhijiexja. U mbagħad se jkun hemm ukoll proposti li se tagħmilhom il-Kummissjoni għal ħolqien ta' proġetti li jkabbru jkattru l-ekonomiji Ewropej. Din hija xi ħaġa li se tkun kruċjali fi żmien li ġej. U naħseb jien kemm il-Parlament Ewropew, kemm il-Kummissjoni u aktar ukoll mbagħad il-Kunsill tal-Ministri se jkunu qed jiffokaw bil-kbir fuqha. Ma ninsewx li fl-Ewropa ra Malta, Malta qed tiskansa minn il-problema, ma ninsewx li fl-Ewropa bħalissa r-rata tal-qatz hija orribbli u l-ekonomiji anki l-ekonomiji kbar Ewropej mhumiex qegħdin fi stat għada tajba. U l-għara din hija kruċjali li l-Ewropa terġa' tirranka ekonomikament u se tkun parti qawwija mill-mod kif jitmexxa x-xogħol fl-Unjoni Ewropea. Din li semmejt tal-banek. Aħna qblidna meta nafu li l-banek tagħna tajbin, għandhom sistema tajba, kienu fost l-aħjar fl-Ewropa, salvaw lil pajjiżna matul is-snin, id-depożiti tal-Maltin. Eh, għax li ġara fil-każ tal-banek Maltin huma li t-tnejn l-kbar tagħna jaħdmu l-aktar fis-suq Malti. U allura ma tantx kellhom exposure, ma tantx kienu miftuħin għal self u għal djun. Ma pajjiżi barranin li setgħu kellhom il-problemi, jara pereżempju Ċipru, le, Ċipru kien miftuħ bil-kbir il-banek tiegħu fuq il-Greċja. U allura għal daqqa doppja. Fil-każ tagħna la diħla dik laqda bankarja fiż-żona tal-euro ma stanix noħorġu minnha. Ġifieri la inti parti miż-żona euro u la jittieħdu deċiżjonijiet għaż-żona euro se japplikaw ukoll għalik. U effettivament għaddu naraw issa kif se jmorru il-banek Maltin taħt sistema illi tkun organizzata fuq bażi Ewropea hekk jitħaddem fuq dak li għandna kemm semmejna one size fits all l-istess kejl għall-banek kollha. Jisne konna ċerti diffikultajiet. Ma dawn iddu narawhom. Ma tiġx infaxxa rasek qabel taqsam ovvjament. Ekk, hekk jgħid il-Malti u meta ngħidulhom daw ta' missierijietna kollha jagħmlu sens ħanajlek jekk taqbad tgħidhom kollha. Mela, grazzi Dr. Sant, nintaqgħu bħallum 15, jekk Alla jrid u sa dakinhar nawguralek il-ħidma tajba. Lilek u l-kulħadd. Grazzi ħafna.